Il-poplu għandu għażla, l-għażla hija l-Partit Nazzjonalista biex jagħti messaġġ lill-Gvern u dan il-messaġġ il-poplu Malti għandu l-opportunità li waslu fl-elezzjonijiet ta' Mejju li ġej. U min jibqa' sieket ikun qed jagħti vot ta' fiduċja lill-Labor. Min jibqa' sieket ikun qed jgħid jien irrid iktar korruzzjoni. Min jibqa' sieket ikun qed jagħti ċertifikat ta' kondotta tajba lill-Prim Ministru Joseph Muscat. Isilfuna il-fiduċja tagħkom u aħna inrodduha lura għal mid-darba. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia meta kien qed jindirizza attività politika fis-swieqi bit-tema flimkien għal pajjiżna. Mela għandna l-Avukat Ġenerali f'pajjiżna illi qiegħed hemm bil-Kostituzzjoni biex jiddefendi lill-Maltin u l-Awċin lill-Kostituzzjoni u lil pajjiżna illi minflok jażel u jgħid u jaħlef b'wiċċu mill-qudiem illi hu qiegħed hemm biss biex jiddefendi lill-Gvern, biex iħares l-interessi tal-Gvern, biex iħares l-interessi tal-Prim Ministru. Dan in-nuqqas ta' aċċess għar rapport sħiħ tal-inkjesta grandi qed isir biksur ta' dritt tal-kap tal-Oppożizzjoni li jirċievi jkollu aċċess għall-informazzjoni skont il-kariga li jokkupa bil-Kostituzzjoni u dan qed joħloq sbilanċ politiku. Huwa sostna li deċiżjoni tal-Avukat Ġenerali li ma jagħtihx kopja sħiħa tal-inkjesta tmur ukoll kontra l-Kostituzzjoni u l-Konvenzjoni Ewropea. Il-Partit Nazzjonalista ħajjibqa jiġġielet għad-demokrazija, ħajjibqa jiġġielet għad-dritt tal-espressjoni ħilsa, ħajjibqa jiġġielet ħalli il-leħen ta' dawk illi jridu jitkellmu jinstema' u l-Gvern ikollu oppożizzjoni li verament iżommu in ċekk. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal il-poplu tilef ħafna mill-istituzzjonijiet ta' pajjiżna għax inħatfu mill-Gvern Laburista. Dwar il-ġudikatura, anke l-imħallef emeritu Giovanni Bonello qal li 16 mill-aħħar 17 il-nomina li saru mill-Gvern kienu ta' nies fiċin il-Partit Laburista. Adrian D'Elia qal li dak li l-Gvern għamel fil-ġudikatura għamlu wkoll fil-Forzi Armati kif ħareġ mir-rapport tal-Ombudsman u għamlu wkoll fil-Korp tal-Pulizija. F'pajjiż normali, meta jkun hemm rapport bħal da, tittieħed ir-responsabilità. F'pajjiż normali ikun hemm ir-reżenji minnu fih mingħajr tlaqliq. Mhux talli ma kienx hemm ir-reżenji, talli ma tkellem ħadd min-naħa tal-Gvern. Il-Prim Ministru li kellu dan ir-rapport qudiemu għal xhur sħaħ u ma jgħid xejn. Tul l-istess attività politika tkellem ukoll is-Sindku ta' Swieqi fejn fost l-oħrajn elenka x-xogħol li wettaq il-Kunsill Nazzjonalista fil-lokal u qal li Kunsill Nazzjonalista se jibqa' jindirizza l-isfidi ta' Swieqi u għalhekk ħeġġeġ lir-residenti tal-lokalità biex jifutaw lill kandidati kollha tal-Partit Nazzjonalista fl-elezzjonijiet ta' Mejju li ġej.